Raġel jilbes iktar minn 3 kuluri f'outfit komplet. Sa 3 kuluri. Għatlek iktar Iktar reddu. Reddala. Għax inti meta tilbes suppost il-massimo ħali tilbes huwa 3 kuluri. Jien tajjeb jgħid. Karnival. Żomna għandi l-aħmar. L-aħmar, l-abjad u għandek il-ġins u l-blu. taħt. Ma importanti. Forta naraw krak. Le, taħt ma joċ. Ma joċ. Inti għandek. Għandi ħafna kuluri naħseb jiena. Għandek le, għax għal-ġreg blu għaraħ, tajjeb. Tajjeb, korrejt naqdu. Numru 2, nara. Iqaxxar il-leħja darba f'ġimatejn. Mela. Iqaxxar il-leħja. Darba kull ġimatej. Darba kull ġimatej. Għaxxarta tallu. Imma tidu tkun iktar speċifiki. Iġifiri, jekk ikun ġuvni. Kuna jek raffen tambil najdu l-għahni. Jekk ikun ġuvni li mandux il-leħja. Tajjeb, mela f'dak il-kas. Jien orrajt. Red flag għax ikun irrid ikun pulit bla leħja. Ma per eżempju jekk ikun bħal Sven u bħal Giovan, tajjeb. Jiena għaxxarta. Illum għaxxarta. Kull ġimatejn hija l-massimum li għandek iż-żomma. Bat murant il-barber u joqgħod jagħmillek naqra. Għand il-barber. Le jew waħdu nagħmel ta'. Bil-blejk, ġax shower. Illum il-ġurnata jaħasrem facial, jaqtawlek id-daqna jagħmlulek hekk iġibulek iċ-cheekbones vera żbieħ. Mela. Ma anka l-irġiel immorru l-facial. Mela. Bat jagħmlu minn hot towel. X'ikun kemm qed nitgħallem illum. X'inhu huwa hot towel? Jagħmlulek ix-xugaman fuq. Ma wiċċek. Ma jwaġġax hemmhekk. Le, għara ħaxi pjaċir. Mela. U tekki tiġi kulħadd. Tifhem Nieħu gost kieku issa mara forsi nagħmlu xi appuntament. X'inhuwa? Forsi nagħmlu appuntament. Morru flimkien, għamlu a bro party. Vera. Indirjan. Wara li waslu Indirjan morru. Le, intkom ħatmorru għand barber. Barber ma jmorrux nisa. L-irġiel. Ma tiġix indirjan għand il-barber. Le. Ma x'imur nagħmel. Jiena l-indirjan immur. Anyways, inkomplu hija. Numru 3, ara. Raġel ma jħobbx jħodlok ir-ritratti. Mbagħad ħanamlu. Bħal Ben Kamel irridu. Social media. Le. Huk għandu bżonn min jieħu ritratti lilu. Fimt kieku jiena u Ben edin pereżempju x'imkien. Jo toħodlu inti. Riġna nieklu, niġġieldu kieku għax kun irid li jien noħodlu ritratti u jiena kun irid li jħodlu ritratti. It-tnejn ħobbu tidru ngħidu huwa kif inhija. Għala jiena, għalhekk inhu pjaċir ma' Ndirjan. Fimt? Ndirjan toħodlok ja. Toħodli imma hawn taf kif u biex toħodli ritratt. Min jaf kemm taf, jagħti kollox taf tagħmel Alla jberka. Ma toħroġ in-nuċċali biex toħodli ritratt. Imma kemm ħelwa. Ħelwa ħafna. Għajt is-sewwa. Kollox taf tagħmel? Kollox. Kanti? Kollox. Tippreżenti? Kollox. U għomli ja? Għad ma tiftaħar? Għad ma tiftaħar. Le, Kompli kamil ħej, kompli. Numru 4 bara l-aħħar tnejn. Iħobb iparla iktar minnek. Barra! Qed flagga u għatalla. Kif jistajku ma jaqafat. Kella jħod li rasi. Mux jekk. U rasek ma rridux joħodilek ja. Fadal, L-aħħar waħda raġel ma jħobbx il-pussy u d-dogi. Le, red flag hi. Il-pussy jrid iħobbu raġel. Jien għandi 3. 3 pussy għandek. Għajbir kek kellija.